Kollox iswed dawn kienu l-ewwel kelmiet li stqar ma' One News Christian Pensa sit l-appartament fi triq ħalluqa f'Ħal Tarxin li tnejn wara nofsinhar inħakem minn nirien. Meta żorna l-appartament fit-tielet sular tal-blokka, stajna nosservaw il-ħerba li ħallew in-nirien li bdew minn waħda mill-kmamar tas-sodda u li nfirxu mal-erbati kmamar l-oħra kollha. Il-ħwejjeġ u l-ġugarelli ta' tfal mifruxa mal-art u meqruda għal kollox. Christian fisrilna xħass malli kien infurmat b'dak li ġara u meta ra kull biċċa amara meqruda kompletament. Jiena ma konċaw ifhem ċempluli, għalluli għandek id-dar taqbad u ħalfeċi tħawat naqgħu bat-tfal. Christian fisrilna kif l-om u l-erba' tfal tagħha fosthom tarbija ta' 7 xhur kienu fl-appartament meta aktar short circuit minn computer wassal biex l-appartament kollu inħakem minn nirien qawwija. Huwa qalilna li l-mara kienet qed tonxor fil-gallerija u li kienu tfal li ndunaw b'dawn in-nirien u ma ħarġu fil-gallerija sakemm fuq il-post waslu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili li b'xorti tajba nniżlu lil dawn il-persuni permezz ta' slielem mill-gallerija. Law taħdejja ġifieri semgħuha tajjeb mill-gallerija u faqgħu il-bib ma setgħux jitlu binna li kien qaluli. Bidej lura mbagħad kif fetħu l-bieb in-nar ħal barra, beda jitla' l fuq. X'fetħu l-bib tal-bejt u beda jitla' l fuq. Tifhem? Ma kontx hawn. Kien konsegwenza ta' dawn in-nirien u minħabba li l-bib ta' barra tħalla miftuħ li kien hemm appartamenti oħra fl-istess blokka li ġarbu ħsarat e kif in-nirien u tħaħen bdew jinfirxu mal-blokka kollha. Sit l-appartament stqar li ħadd mir-residenti tal-blokka ma raqad f'daru. Christian faħħar lil membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Ambulanza li waslu fl-iqsar żmien possibbli biex minnu fih salvaw lill-familja li kienet fuq ġewwa. Li f'kemm minni ngħidlek kienu għaw infatti għax kieku ma salvawx niżluhom mill-gallerija. Minkejja x-xokk kbira l-familja kollha, Christian temm jgħaddi dan il-messaġġ. L-aqwa li ma kollox sew ma weġġawx. Kollox jirranġa fid-dinja, mhux hekk?